Imnebħin mill-istorja, mill-arazzi għal-moda kontemporanja. Din hija wirja kollezzjoni ta' 6 ilbiesi fil-kuritur li jwaslu għas-sala tal-arazzi fil-Palazz tal-Gran Mastru l-Belt. Il-wirja tellet minn Heritage Malta b'kollaborazzjoni mad diżinjaturi tal-moda Charles & Ron li ta' waħda mill-ilbiesi lil Heritage Malta biex tibqa' tifforma parti mill-kollezzjoni nazzjonali tat-tessuti taħt il-ħarsin tal-Aġenzija. L-ilbiesi esebiti fil-wirja huma parti mill-kollezzjoni ta' Charles & Ron bl-isem Gioia li l-istilisti ħolqu għal-ħarifa u x-xitwa 2021-22. Il-kollezzjoni tnebħet mill-arazzi tal-Palazz tal-Gran Mastru li kienu parti mill-Gioia tal-Gran Mastru Ramon Perellos, ir-rigal tiegħu lill-Ordni ta' San Ġwan fl-okkażjoni tal-ħatra tiegħu. Minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija tal-Covid, il-kollezzjoni qatt ma ġiet preżentata pubblikament. Din kollezzjoni konna disinjajnija fil-bidu ta' żmien tal-Covid u fil-fatt dak iż-żmien stajna biex nagħmlu lookbook u l-ispirazzjoni bdiet mill-palazz innifsu. So kien hemm looks li kienu inspirati mill-Armory u mbagħad il-komplement tal-looks inspirati mill-arazzi. Il-libsa li se tibqa' fil-kollezzjoni nazzjonali tat-tessuti hija mnebħa mix-xena tal-arazzi magħrufa bħala iż-żiemel bl-istrixxi. Il-varjetà tal-kuluri tagħha toffri interpretazzjoni kontemporanja tal-ilwien oriġinali tal-arazzi. Aħna rridu illi l-patrimonju tagħna jibqa' relevanti għaż-żminijiet tal-lum u dan nagħmluh billi inħaltu li moddi mal-preżent, l-antik mal-kontemporanju. Hekk kif ħanamlu fil-fatt bil-wirja ta' din il-kollezzjoni Gioia hawnhekk ġewwa l-Palazz fis-Sala tal-Arazzi fil-ġimgħat illi ġejjin. Il-wirja li se tibqa' għaddejja sal-aħħar ta' Wissu li ġej tiċċelebra r-rikkezza ta' xeni eżotiċi ta' flora u fawna minsuġa fl-arazzi storiċi, filwaqt li tat interpretazzjoni ġdida lil 3 xeni partikolari li jidhru fihom.